X'qed tagħmel? Dak jgħidu power walking. Ħajja, ħajja. Much needed, naħseb jien wara dan ikel kollu. Taf li waqt simxar għamilta xi 20-30 darba. Għax inti wieħed mill-atturi prinċipali. X'unu. Sinjuri, hawnhekk qegħdin f'Marsa Xlok li tista' tgħidu huwa wieħed mill-isbaħ postijiet pittoreski f'Malta. Eżatt, wieħed mill-iktar posti li jiġu turisti fih ukoll. U għana morru lej xatt is-sajjieda għaliex ħaniltaqgħu ma' wieħed minn hawn propju. Xlukkajr kif suppost. X'imkien law dan. Danu l-ħati, danu. Iċċekkja. Mela, inti xlukkajr. Ħannajdlek, jien ommi tajt li xlukkaj, jien ma nistax najt xlukkaj, għax ma nafx kif. Għallu li toqgħod iġibhom naqrek inti. U inti l-ġambu? Għawx vera ġambu inti. Ma nisbaħ mitċajta u ħabib. Ġambu, għalfej jgħidulek il-ġambu. Għara, jien kont naħdem propja l-ewwel drabi l-Air Malta, mhix l-Air Malta, MAS, Malta Aviation Service. U kont inkellem tfajla mid-żejtun u kienet seftura ma' Freddy tal-Otu, dak kellu sem mill-Air Malta dik il-ħabta. Jien billi kont immur għalli għaż-żejtun. Darba minnhom għalli ħares inti taħdem fuq il-baħar għatlu iwa. Għalli tiħaq ħadmek taħdem l-art. Għatlu aħjar jien, Insomma, bat wara xi 3 ijiem batni ħallu tani karta għalli mur aħdem hemm insomma, koncept n-nies hemmhekk in charge is-Sur Paris. Għalli alright, għalli biex tabbu l-bagalji. Abdew jabbu l-bagalji, insomma domt naħdem 4 snin jew 5 hemmhekk sa dak iż-żmien. U hemmhekk konna naħdmu bix-xift, l-ewwel li konna nieħdu magħna is-saqqu għax ma kienx hemm flights dik il-ħabta. Jalbu is-saqqu l-ewwel biex flight waħda forsi 3 xi 4. Saqqu biex tordu, xek? Marra biex nżommu. Insomma, mes-sitten tijaj dakinhar konna ma kienna xej flights. U ġil li mallem għalna ejjew għax għandna hijacker. Aħna konna nafu x'inhu hijacker, so dik il-ħabta li minnhom kien ikun hawn xi wieħed. Għamlu żmien popolari, U kien imissnijin li nitla fuq il-ajruplan. U laqas kanna steps dik il-ħabla sellu insomma għax kien baxx. Amma insomma tlajt jien u kellhom jinżlu 60 passiġġier biex jieħu l-fuel għax ġi jumbo jet tal-KLM. U jien tlajt insomma malli tlajt insib wieħed mill-pirati bil-machine gun ma' rasi biex nieħu il-hand luggage għax irid nizzel 60 passiġġier biex jiteħ il-fuel biex jibqa' sejjer għax kienu rranġaw il-gvernijiet jew l-aeroport biex jitlaq. Malli tlajt jiena nsib dal-pirata bil-machine gun fej rasi għadda ħaj jixwini jien mhux joqtolni biss. Insomma jien bdejt nieħu l-bagalja malajna il-passiġġieri għax l-isteps laqas kien jinqos, kienu għolej kważi nofs metru biex jinżlu ngħinhom u malli l-estajna, insomma, jien tirt għaznaf kif nżilt najt laqbist minn fuq għal-isfel laqas nżilt tara. Għat lek tal-ġambu. Mbagħad, insomma, ma tafx inti bizmin kolħat jagħmel li ġaw ġambu, imma jien kont l-ewwel wieħed li tlajt fuq il-ġambu ġiet Malta. Ġambu inti kont u għadek taħdem fuq il-baħar, ok, issa part-time hekk. Meta jkolli ċansu jkun b'nazzi l-għena tiegħi hemmhekk għax ma tirrilassja u dejjem tkun għal-kwiet għal-menu waħdek. U il-firilla tiegħek di? Din il-firilla tiegħi kien ħalli l-missieri kien għamilha 25 lira dik il-ħabta kien għamilha l-kalkara. Dak iż-żmien kienu flus 25. Żgur kienu ħafna mbagħad fil-fatt il-biċċa ta' wara meta by the time meta għamlu żmien biex jagħmlilha magna biex jagħmlilha fejdu l-iskru kienu 38 lira. Ġifieri iktar minn kemm swiet. U dik kemm għandha żmien? Dej, sena oħra fil-2023 talaq 100 sena. 100 sena u għada trid. U qegħdin naħseb kull min jiġi Marsa Xlok jara dit-tinda mimlija bankijiet, però biex issib banka u taħt tibbukja kif taħdem ġambu. Hawnhekk tkun membru parlamentari. Għaliex tgħidulu l-Parlament. Hawnhekk għax hawnhekk
daw ix-xjuħ najdilom jena, miex najdilom ekkuma. Mux bħalek. Le, xieħu. Għadek zaħir. Kiku sawa zaħid 76, mistan għod nibżanajdi. Allura, aħna nkunnu rada naraw xisir kollu f'dil-erja specialment. Eġiviri ma toqdux bħalna, toqdu darkom, l-wiċkom li hemm biex taraw. Ma tantx aħna mixtieqej mill-baħar, kulħadd daru l-baħar mixtieqej l-raw l-iktar. Imma insomma, u nibdew naraw nitħattu fuq kollox, fuq is-sajt, fuq xi affarijiet antiki tas-sajt. Minnu għaddej? Dik number one, m'hemm bżonn jgħidulna dik għax jgħinejna waħedhom imur. Għal-emmek għedin. Eġiviri biex tittanta xem ġaddeja u tittiġi. Eżatt. U taċċettaw il-kulħadd jew. Rrit jiġi u booking xej. Xej booking. U jekk qed tieħdu l-pjaċir taraw dan il-feature, tinsewx qafsu like fuq il-Facebook page ta' Infrastructure Malta biex tkun tista' segwi s-serje sħiħa. Ġambu, ix-xatt tkun ħafna inti. Taf kif inbidel hawnhekk jien meta kont żgħira fejn tara daw id-dajjes. Kont niżel ġol-ħamma biex imur fid-dajsa l-ewwel qabel immorru ġodajsa kbar. Imissa nbidel kollox u il-kumdità u tagħmel kollox ħafna ħjar inqas batija. Ġifieri kien hawn bil-ħama u qabel. Ejwa, qabel kien kollu ħama sa nofs it-triq tembarrara. U biex titlaq għal-ġodajsa kbira, kont trid tinżel l-ewwel ġol-ħama u mbagħad titla' ġodajsa. Għaxi u kien bajja jisuma. Xorta l-ebħal mu kien, xorta imma kien ħama u mbagħad by the time hawnhekk kienu ħamluh. Ġew Italjani, ġew bid-dreġer u bdew ħamlu jieħdu mbagħad beda nbidel il-portu għaliex sar font u tista' tidħol b'dajsa kbira. U bdew l-affarijiet jinbidlu minn dak il-kastik li kien hawn kollu. Illum biżbiss tara kemm għandkom molli, ġodda u x'naf jienu. Kollhom kien ma issa anke hemm ġew għamluh mol ġdid jiġifieri, ma rsax lok kollu mol ġdid sar issa. Hawnhekk ikun wara. Parlament ieħor. Kważi bħal. Madda, jeżim ma Kważi bħal taħt it-tindarhom kollha jagħmlu xi ħaġa. Interessanti li x-xogħol tagħkom ta' sajjieda għaw tista' tħossu taraħ. Naħseb l-unika villaġġ Malta u għawdex. Ħannejlek Sander imma jiena kont naħdem fuq il-baħar u kont naħdem fuq l-art. Kien tkun trid taħdem sewwa l-istess xogħol feħed batija tiegħu kollox. Għax jien meta kont ħadd ma' awżiljari għalli ntefa' fuq skrivanija isu tajli għal-mewt ma rridx. Ta' barra. Jena tlutejni karozza u nitlaq niġri barra biex niġi uffiċċju għax ħadd taqtali rasi. Wara kollox il-ġambu ma tistax iżommu l-uffiċċju, it-tira rrid. Isma' ġambu. Ħadna gost. Dawra sew mija tajjeb naxxinna naraw ix-xatt. Wara intu qod fi triq ix-xatt, jiġifieri assista konna ambaxxatur aħjar minnek. Grazzi ħafna. Ringrazzjakom. U s-sena tajba. Lilek u l-familja u l-kulħadd. U nawguraw mod speċjali lis-sajjida kollha illi xemx u xita. Għalhekk katlek il-kulħadd bejjax li tinsa xi ħadd, allura tiġbed linja dritta għal kulħadd. Anke minn ma jafnix. Importanti ħafna sinjuri issuġġerulna intom issa fejn tixtiequ li mmorru. Jien naf xi lokalità partikolari u nkella xi ħadd interessanti biex bħal ġambu nduru dawra miegħu il-post fejn joqgħod. Għal ngħidlek ma jiġu xaw, turisti jiġu xorta hawnhekk għax hawnhekk post li jilqak u tiġi ġafeh bil-Fort Street u ma tridx. Daqshekk u b'dak ir-reklama l-Marsa xlok aħna nagħlqu.